L-Awtorità għall-użu responsabbli tal-kannabis se tiftaħ l-applikazzjonijiet għal ħruġ ta' liċenzji lill-organizzazzjonijiet interessati li jkollhom responsabilità li jikkultivaw, jipproċessaw u jbigħu il-kannabis għall-użu personali lil membri li jnaqdu magħhom. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għal-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha tkellmet dwar kif il-Gvern rid li dan il-proċess delikat ħafna jimxi bir-reqqa sabiex din ir-riforma tilħaq l-għan sħiħ tagħha. Buttigieg spjegat li bil-liġi li għadda l-Gvern persuni li jikkonsmaw il-kannabis għal skop personali u jinstab fuqhom sa 7 grammi ma ssirx prosekuzzjoni kontrihom u ma jiġux meqjusa bħala kriminali. Aċċennat kif riforma oħra li wettaq il-Gvern qed taraf ir-realtajiet u tagħti ċans persuni li kellhom il-kondotta mċabsa minħabba każ pussess żgħir ta' kannabis li jkomplu bħajjithom mingħajr xkil. Dan filwaqt li saħqet li l-liġi tħares ukoll li min jixtri l-kannabis jirrikorri għal swieq legali u komplet tintensifika l-ġlieda kontra it-traffikar ta' droga. Leonid McKay, Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità l-użu responsabbli tal-kannabis, spjega kif l-ewwel u qabel kollox il-prijorità hija li jidħol fis-seħħ qafas regolatorju robust għal liċenzjar tal-organizzazzjonijiet li ma jaħdmux għal profitt b'mod immedjat. Is-Sur McKay spjega kif fis-27 ta' Jannar ġewwa l-MFCC se tittella konvenzjoni bit-tema Setting the Standards bl-iskop li jkun hemm dialogu miftuħ fuq l-standards li ser ikunu qed jiġu mnedija dakinhar stess. Għandi kif iltqajt mal-bord tad-diretturi li flimkien magħhom issettjajna x'inhuma l-prijoritajiet ewlenin tagħna. L-ewwel qabel kollox l-istruttura tal-awtorità sabiex tkun tista' tilħaq il-miri ewlenin li għandha din ir-riforma fosthom li jkun hemm qafas regolatorju għan non-profit organizations li flimkien magħhom ħankun qed niddiskutu f'Jannar waqt konvenzjoni ħad issir ġewwa l-MFCC ta' Qali fis-27 ta' Jannar sabiex flimkien magħhom nitkellmu dwar l-standards li ħad tkun qed titlob l-awtorità min-naħa ta' l-MPOs. McKay qal kif priorità oħra hija li l-istruttura tal-awtorità tkun tirrifletti l-funzjonijiet li trid taqdi u għamel aċċent fuq l-importanza li din ir-riforma tibqa' tkun waħda li taspira biex ikun hemm ġustizzja soċjali il-bogħod minn kull forma ta' kummerċjalizzazzjoni tas-settur. Laqdiet jew persuni interessati li jirreġistraw għal konvenzjoni jistgħu jitlu fuq il-website tal-awtorità www.aruk.mt.